responsabilità llum ikkomunikajt mal-President tar-Repubblika. Informajta li llum semmur ħdejha u ntija l-parir biex ixxolli l-Parlament u biex tissejjaħ elezzjoni ġenerali nhar is-Sibt 3 ta' Ġunju li ġej. Mejju beda billi l-Prim Ministru Joseph Muscat għarra fi triq tar-responsabilità f'mument fejn pajjiżna kien f'sali pit-toroq. Bid-deċiżjoni bl-komunikar tad-data tal-elezzjoni minn hemm bdiet kampanja elettorali, kampanja mill-aktar qalila fl-istorja elettorali moderna ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil ħareġ bil-messaġġ jien għażel Malta u l-Partit Laburista mmexxi minn Joseph Muscat nieda l-kampanja b'messaġġ pożittiv tal-aqwa żmien ta' pajjiżna. B'dak li se nipproponu u nagħmlu jekk tatuna l-appoġġ tagħkom se nkunu deħlin għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Il-kampanja elettorali kienet fost l-iqsar, iżda spikkaw il-mumenti differenti li kkaratterizzaw elezzjoni ġenerali interessanti. Jekk ikun hemm xi banda jonqos klarinet, jien m'għandix niġildikom daqati mhux problema. Spikkat fost l-oħrajn dik imsejħa bħala il-koalizzjoni ta' konfużjoni ta' Simon Busuttil u Marlin Farrugia. Iżda mhux biss. In-nuqqas ta' preparazzjoni li wera matul il-kampanja Simon Busuttil kienet evidenti. Id-dettalji u t-tnedija tal-iskema issir fl-ewwel jum. Għalfejn mhux issemma f'elezzjoni? Mhux se intuk ħafna x'tistenna sa 3 xhur oħra din l-iskema. Ma mhux dettalji mhux issa nies iridu jkunu jafu. Iżdek in-nuqqas ta' preparazzjoni minn xi ħadd li kienet jaspira li jsir Prim Ministru ġalet lil min irott tislaleb, l-istess nistgħu ngħidu li ġara meta Busuttil infex f'dadija wara l-oħra matul il-kampanja. U itlaq li issa il-barra minn hawn! Intant fuq in-naħa l-oħra spikkaw il-proposti xi wħud ambizzjużi iżda kostit u mfassla bir-reqqa mill-Partit Laburista. Qed nikkommettu l-akbar investiment fit-toroq illi qatt sar. Ħanatu timeline preċiża, it-timeline hija 7 snin. 7 snin illi matula kull triq li hawn f'Malta għawdex, kemm dawk li saru xi darba, kif ukoll li qatt ma saru. Kemm dawk li qegħdin responsabilità llum tal-kunsilli lokali, kif ukoll dawk illi huma responsabilità tal-gvern ħajkunu kollha qegħdin isiru. Il-kampanja tal-Partit Laburista mliet lin-nies bl-ottimiżmu fuq quddiem kien hemm iż-żgħażagħ u l-familji li kienu hemm biex jikkonvinċu aktar nies ħalli ma nieqfux nofs triq. Joseph Muscat kompla joħroġ l-istatura tiegħu fil-politika bil-konvinzjoni u l-pożittività li wera tul l-aħħar kampanja elettorali. Iżda fuq kollox il-Prim Ministru wera umiltà li ma bħala. U għalhekk din tista' tkun l-aħħar okkażjoni tiegħi li nirringrazzjakom tal-appoġġ kbir tagħkom, tal-imħabba tagħkom, tal-imħabba li urejtuni. Min qalbi kien l-ikbar onur ta' ħajti li nservi. Imma jekk il-poplu jiddeċiedi li ma nibqgħux nofs triq, jien se nkompli nservi lil dan il-pajjiż. Wasal is-Sibt 3 ta' Ġunju. Il-poplu mar jivvota bis-serenità kollha u l-għada ħareġ il-verdett.
Il-Partit Laburista mmexxi minn Joseph Muscat kiseb l-ikbar rebħa mill-indipendenza l-hawn. B'55% tal-vot popolari, il-Partit Laburista reġanata mandat b'saħħtu biex ikompli jmexxi lil pajjiżna. Malta tagħna l-koll għażlet l-aqwa żmien. Malta tagħna l-koll għażlet l-aqwa żmien. Kemm jien kburi bikom, kemm jien kburi bil-Maltin u l-Awċi. It-tnejn 5 ta' Ġunju, lejlet id-9 anniversarju minn mindu Joseph Muscat inħatar mexxej tal-Partit Laburista u quddiem id-delegati wieħed li taħt it-tmexxija tiegħu ma jinkitibx rapport tat-telfa ieħor, Joseph Muscat marant il-President u quddiem il-poplu Malti u Awċi, Joseph Muscat reġaħa il-ġurament ta' Prim Ministru. Jiena, Joseph Muscat, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru, skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni.